Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jibqa' jipproteġi l-ħajja mill-bidu sa tmiem naturali tagħha u għalhekk li nhar il-ħadd li ġej se jorganizza laqgħa pubblika bit-tema Iva favur il-ħajja, avveniment li se jibda fl-10 ta' filgħodu u se jsir fil-Lukanda Excelsior fil-Furjana. Il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel stedina lil kulħadd sabiex jattendi għal din il-laqgħa pubblika li matula se tkun diskussa l-importanza li l-ħajja tibqa' tkun protetta anke fil-ġuf. Dan fid-dawl tal-emenda li qed iressaq il-Gvern ta' Robert Abela li se twitti triq sabiex ikun introdott l-abort f'pajjiżna. U għalhekk kuntrarju għal dak li qed jagħmel Abela, l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jisma' mill-esperti u jisma' dak li għandhom xi jgħidu n-nies, partikolarment il-professjonisti li jaħdmu fis-settur mediku. Il-Gvern fl-aħħar ġimgħat baqa' stinati li jdaħħal din l-emenda li tobba l-infermiera u l-psikologi sejħula liġi li tiftaħ il-bibberaħ għal prattiċi ta' abort. L-emenda fil-fatt sabet oppożizzjoni kbira minn bosta qdiet professjonisti mediċi kif ukoll persuni distinti, fosthom il-President ta' Malta George Vella u l-President Emertu Mer Luis Colero Preca. Kritika li wasset ukoll minn esponenti laburisti fosthom l-eks deputat mexxej laburista Joe Brincat u l-eks deputat laburista Luciano Busuttil. Sa issa il-liġi tinsab fi stadju ta' kumitat. U fid-dawl ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista qed jistieden lil Maltin u l-Awċin kollha biex jingħaqdu miegħu u jkunu parti minn dan l-impenn għal dialogu u konsultazzjoni ħalli Robert Abela u l-Gvern tiegħu ma jibqgħux iwebbsu rashom u jdaħħlu l-abort f'pajjiżna kontra r-rieda tal-poplu.